Stħarriġ tal-Eurobarometru li sar bejn Lulju u Awwissu juri li n-nies żiedu l-fiduċja fil-Gvern Malti. 58% tan-nies f'Malta li pparteċipaw f'dan l-istudju rinomatu li jsir bir-reqqa qalu li għandhom fiduċja fil-Gvern Malti. Dan ifisser 18% iżjed mill-medja Ewropea. Dawk li m'għandhomx fiduċja fil-Gvern, ir-rata ta' Malta hija ta' 29%, kważi nofs tal-medja Ewropea. Meta wieħed qabbel dan kollu mal-aħħar stħarriġ li sar f'Novembru li għadda u anke ma' stħarriġ li kien sar f'Novembru tal-2017, hawnhekk il-fiduċja fil-Gvern f'dan l-aħħar stħarriġ żdiedet b'7%. F'dan l-aħħar stħarriġ tal-Eurobarometru n-nies kienu mistoqsija wkoll dwar kif iqisu l-qagħda finanzjarja tagħhom. Hawnhekk 73% tal-Maltin iħossu li l-qagħda tagħhom hija tajba. Dan ifisser 3% iżjed mill-medja Ewropea. L-immigrazzjoni u l-ekonomija kienu l-aktar kwistjonijiet ta' interess għal Maltin, bl-immigrazzjoni kienet kwistjoni ferm ta' interess iktar għal Maltin mill-medja Ewropea. Dwar il-qatt kien hemm biss 4% tal-Maltin li ħassibhom, dan ifisser 7 darbiet inqas mill-medja Ewropea. Anke dwar id-dejn tal-Gvern kienu biss 2% tal-Maltin li tħassbu fuqu, filwaqt li l-medja Ewropea hija ta' 12%. Kwistjoni oħra li għal Maltin ma kinux daqshekk ta' tħassib kienu l-pensjonijiet, it-tassazzjoni u l-kriminalità. Hawnhekk Malta kienet inqas mill-medja Ewropea. Intant fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela laqa dan l-istħarriġ u qal li l-baġit tas-sena d-dieħla se jagħmilna iżjed b'saħħitna.